Il-ħadd it-tajjeb. Illum 7 ta' Lulju nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella ta' Kristu Re fil-Kunvent tas-Sorijiet u Liet il-Qalb ta' Ġesu fi Flerdeli, immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. Din il-kappella ħilwa ta' Kristu Re, avdata fidejn is-Sorijiet u Liet il-Qalb ta' Ġesu jew is-Sorijiet ta' Nuzzu, jolqotni ħafna dawk iż-żewġ kelmiet li hemm propju fuq l-artal, ejjew għandi, hija l-istedina tal-qalb ta' Ġesu, ejjew għandi intom li mħabtinhom taqlin u jiena inserraħkom, ejjew għandi. Hija stedina li l-Mulej għamlilna kull nhar ta' Ħadd, mhux biss li nisimgħu l-kelma tiegħu nirċievu s-sagrament tal-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla fil-wurta din il-quddiesa ta' kemm il-darba smajna l-istedina imma ma tajniex kasa. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti erġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekkel lilu nnifsu, imla l-fidili tiegħek ferħ qaddis u għati għena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub.
bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dak iż-żmien daħal fija l-Ispirtu u waqqafni fuq riġlejja u smajt kien qiegħed jgħidli. Qalli, u bniedem, qiegħed nibagħtek għand tuliet Iżrael, ġens nies rashom ibsa li rrivelaw kontra tiegħi, dimbu kontra tiegħi, huma u missirijiethom sal-lum stess. Huma nies wiċċhom sfiq u qalbhom ibsa. Se nibagħtek għandhom biex tgħidilhom, dan jgħid Sidi l-Mulej. Jisimgħu u ma jisimgħux. Nies ta' ras ibsa huma. Ħajkunu jafu li hemm profeta f'nofshom. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali, ngħidu flimkien. Għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Lejk nerfa' għajnejja, int li tagħmmar fis-smewiet. Ara, bħal għajnejn il-qaddejja lejn it-sidom, hekk għajnejna lejn il-Mulej. Għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Bħal għajnejn il-qaddejja lejn it-sitta, hekk għajnejna lejn il-Mulej Alla tagħna sa ma jkollu ħniena minna flimkien. Għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Ħenna lina Mulej, ħenna lina, għax mitmuha sax-xaba bit-tajjir. Imxebba għall-aħħar ruħna biż-żebbliħ tal-onja bit-tajjir tal-gburin flimkien. Għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, biex ma mmurx nintefa' bija nnifsi minħabba fil-kobor tar-rivelazzjonijiet, tqedidli xewka f'ġismi, messaġġiera tax-Xitan biex toqgħod tniggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk 3 darbiet tlabt il-Mulej biex hi titbiet minni. Iżda hu weġibni, biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi, għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debbulizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tagħmmar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxa bid-debbulizzi tiegħi, bit-tajjir, bil-aks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq minħabba Kristu, għax meta nkun dgħajef, inkun qawwi. Il-kelma tal-Mulej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi, batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt, daħal jgħallem fis-sinagoga. Kull ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu: Mnejn kisbu dan kollu? U x'inhu dan l-erf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-ġubijiet kbar bidejh? Dan mhuwiex il-mastrudaxxa bin Marija uħu Ġagbu u Ġosé u Ġuda u Xmun? Uħutu l-bniet mhumiex hawn magħna? Huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Qalilhom Ġesu: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu li qiegħed ideh fuq ftit morda u fejjaqhom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. U mar idur l-irħula ta' dawk l-inħawi jgħallem. Il-kelma tal-mulej. Bit-talim tal-Evanġelju nitnaqsu. Il-Vanġelu juża il-verb tistaġeb darbtej. Dawk li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu: mnejn kisbu dan kollu? U jikkonkludi li Ġesu baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Hemm żewġ reazzjonijiet ta' dawk li kienu jafu l-familja ta' Ġesu u rawh jikber qudiemhom bħala mastrudaxxa bin il-mastrudaxxa Giuseppi u bin Marija, u hemm ukoll ir-reazzjoni ta' Ġesu li jifhem li n-nies ta' Nażaret tar-raħal fejn trabba ma jistgħux jilqgħuh. Huma imfixkla, il-Vanġelu juża l-kelma qawwija, skandalizzati minħabba fih. U x'inhu dan l-iskandlu? L-fatt li sempliċi mastrudaxxa handyman illum, għaliex il-mastrudaxxa ta' żmien Ġesu ma kienx jaħdem biss fl-injam bħalma kien jagħmel papa tiegħi pereżempju, imma kien ukoll ħaddiet. Kien dak li jidħol fid-dar tiegħek u dak kollu li għandek bżonn jipprova jgħinek fih. Il-mastrudaxxa teknon ta' żmien Ġesu bħalma kien Giuseppi, bħalma kien Ġesu stess, kien il-ħabib ta' ħafna familji. Jiġri xi ħaġa ejjew insejħu lill-mastrudaxxa. Imma jkun xi tkun biex dak li jkun propjament bil-ħila tal-id jagħti daqqatit kif ngħidu bil-Malti u jgħinna. Nimmaġina lil Giuseppi u lil Ġesu jidħlu fid-djar ta' Nażaret kienu magħrufa, kienu jafuhom. U kienu jafu wkoll il-familja ta' Giuseppi, il-familja ta' Marija, dawk li jissejħu fil-Vanġelu l-aħwa ta' Ġesu, l-irġiel jissemmew bisimhom: Ġagbu, Ġosé, Ġuda u Xmun, u jissemmew il-bniet. Waħda minnhom tissemma wkoll fil-Vanġelu ta' San Ġwan li qiegħda taħt is-salib ta' Ġesu flimkien ma' ommu, oħt ommu li kienet magħha propju fil-ġimgħa l-kbira. Għaliex jitfixklu? Għaliex inti ma tippretendix li l-bent Alla jkun mastrudaxxa li jagħmel ħajtu fostna mingħajr pretensjoni ta' xejn, ħajja ta' xogħol, ħajja ta' faqar. L-idea tal-Messija li kellhom il-kontemporanji ta' Ġesu kienet totalment differenti.
Imma Ġesu jilmenta wkoll li f'pajjiżu ma jħossux milquh mentri f'ambjenti oħra tal-Galilija u tal-Udija kien milquh. U għalhekk il-Knisja tissuġġerinna l-ewwel qari mill-profeta Eżekjel fejn il-vokazzjoni tal-profeta hija maġna ma' missjoni lil poplu rasu jibsa. U bniedem qiegħed nibatek għand uliet Iżrael ġens ta' nies rashom jibsa li rvellaw kontra tiegħi. L-aħwa. Ejjew nistaqsu lilna nfusna llum f'dan l-14 Ħadd ta' Muttul is-sena. Din il-kelma mill-profeta Eżekjel tot xi ftit għalina aħna webbisna rasna irvellajna kontra Alla. U allura wieħed jifhem għaliex meta nisimgħu il-kelma ta' Alla jew min iwassalilna nittarxu għaliha. Jisimgħu u ma jisimgħux. Nies ta' ras jibsa huma. Imma l-mulej ma jaqtax qalbu. Jibqa' jibgħat fost il-poplu tiegħu u jibgħat fostna il-profeti. Tgħiduli min huma daw? Huma l-qaddisin tal-lum. Fi żmien bagħat il-San Franġisk pereżempju tas-Sisi. Iżjed riplejna bagħat il-Madre Teresa ta' Kalkutta. U l-qaddisin oħrajn li mhumiex forsi daqshekk magħrufin u kbar. U allura kull wieħed u waħda minna jekk aħna nisemgħu il-mulej u nobduh, nafu nsiru wkoll messaġġiera tal-kelma tiegħu. Li meta twissik mhux biex tkissrek, meta ċanfrek mhux biex tumiljak, imma biex tgħinek bħal missier li jħobb il-libnu u jwidbu, bħall-om li tħobb il-binta u twissiha. Dak ukoll kliem ta' mħabba u l-profeta għalkemm jista' jkun niddarsu meta nisimgħuh qed jitkellem fisem Alla bl-istess imħabba. Il-kelma tal-profeta vera hija dejjem kelma ta' ħabib. Hemm nota li forsi ġalna naħsbu ħafna u nieqaf biha. Hemmhekk f'Nazzaret fejn trabba, jgħidilna l-Vanġilu ta' San Mark, ma seta' jagħmel ebda miraklu. Għaliex għax ma kellux il-qawwa jagħmel mirakli li jagħmel f'postijiet oħra l-Galilija u l-Judija. Imma rix il-qalb jibsa tagħna l-aħwa talaq il-bieb għall-ħniena, għall-grazzja, għall-intervent ta' Alla f'ħajjitna. Mela llum aħna minn aħna ejjew nitalmu minn nies ta' Nazzaret, jekk jista' jkun mhux biex nagħmlu bħalhom. Imma nifhmu li aħna li forsi familjari ħafna ma' Ġesu u man-nies tiegħu u forsi nitfixklu wkoll għaliex familiarity breeds contempt, nieqfu ftit u ngħidu minflok nitfixkel u niskandalizza ruħi. Mhux aħjar nisma' tassew il-kelma ta' ħabib li ġejja minn bniedem dajjef li għandu bżonn jismagħha daqskemm għandi bżonn nismagħha jien. Għaliex l-ewwel wieħed li għandu bżonn jisma' l-kelma t'Alla huwa dak li qed jaqsamha magħkom bħalissa. L-isqof l-ewwel wieħed li jrid jisma' l-kelma ta' Alla u jipprova jobdiha. Imma l-isqof huwa l-ewwel wieħed jaqsam maħutu id-djufija u l-fraġilità. U l-kelma tal-Appostu missierna tagħmlilna kuraġġ. Il-kelma li rċieva meta talab li jinħeles mix-xewka li tumiljah kienet kelma lina wkoll. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi.
għax il-qawwa tiegħi tidher l-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Molej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u għall-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawl ta' din il-kelma jew nitolbu l-mulej li jrattab il-qalb b'Satana u jiftaħ beraħ il-qalb tagħna għall kelma tiegħu. Nitolbu. Illum hemm il-maratona għall-hospice nixtieq nitlob ħafna għall-hospice għall-volontira għal dawk li jmexxu dan is-servizz kbir lil ħutna li jkunu qed jippreparaw għal pass trement tal-ħajja tagħhom biex jilqgħu l-istedina ta' Ġesu ejja għandi. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu u nitolbu bl-intercessjoni ta' Sittna Marija biex il-mulej jilqa' it-talb tagħna. Bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li jassaffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jxirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema,
intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġaratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra ġoġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċogontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħedna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha minn kull ħażen.
Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Sidna. Qabel nagħtikom il-barka tiegħi nixtieq nirringrazzja ħafna lis-sorjiet u li til-qalb ta' Ġesu jew is-sorjiet ta' Nuzzo kif nafuhom talli laqgħuna hawnhekk din il-kappella sabiħa dedikata lil Kristu Re
nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet reliġjużi li huma don tal-qalb imqazza ta' Ġesu. U kif qedtilkom ukoll illum qed nagħmlu ġurnata ta' solidarjetà mal-hospice, fi 11 ta' filgħodu tibda l-maratona b'risq il-hospice, ngħinu ħafna lil min qed jgħin lil ħutna biex it-tmiem tal-ħajja veru jiena nħobb ngħidlu l-Ġesu kif tafu tisimgħuni ngħidha ħafna dit-talba meta trid Sinjur imma m'iniex maġġel. Whenever you want, but I'm not in a hurry. Imma jasal xorta. Dik il-lotterija kultant jitla n-numru tiegħek. U allura nitolbu ħafna l-hospice li jettejn lil ħutna, mod speċjali li jkollhom mart terminali biex il-momenti importanti ta' ħajjithom jgħixuhom ċerta kumdità, ċerta dinjità u jkunu ta' support anke għall-familji tagħhom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kunvent tas-Sorijiet u Liet il-Qalb ta' Ġesu, immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Din il-kongregazzjoni twaqqfet fl-1903 mill-qaddejja Talla Marija Teresa Nuzzo u hija attiva ħafna fit-tagħlim tal-katekiżmu u fl-edukazzjoni. Il-kunvent fi Flerdeli infetaħ fl-1961 u llum jgħixu fih 30 soru. Din id-dar tieħu ħsieb sorijiet anzjani u morda u tgħin fil-parroċċa ta' Flerdeli. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.